Wara li gvern ġdid sema dak li għandhom xi jgħidu l-imsieħba soċjali, il-gvern wasal biex iressaq numru ta' proposti biex jiġġieled ix-xogħol prekarju. Sa mill-ewwel ġranet f'din il-leġislatura, il-gvern adotta l-kunċett ta' gvern miftuħ u gvern li jisma'. U għalhekk se jkunu qed jitresqu proposti wara li ġew approvati mill-kabinett. Fost dawn il-proposti hemm strateġiji effettivi li jindirizzaw prattiċi u kundizzjonijiet tax-xogħol illegali, kif ukoll rekwiżiti fit-tenders maħruġa mill-gvern li jistipulaw titjib fil-kundizzjonijiet tal-ħaddiema għal kull settur. Dawn il-proposti dwar it-tenders maħruġin mill-gvern jinkludu eżerċizzju ta' monitoraġġ li jassigura li ma jkunx hemm abbuż fil-ħlas tal-paga għal sigħat żejda. Il-proposta tobbliga lil dawk li jkunu tefgħu l-offerta tagħhom biex jiggarantixxu s-servizz tagħhom u li ma jagħtux xogħol lil partijiet terzi. Il-laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali kienet indirizzata mill-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u l-Libertajiet Ċivili Helena Dalli li qalet li l-Gvern se jkun qed iżomm mal-wegħda tiegħu biex jiġġieled il-prekarjat. Illum sa niddiskutu dokument tal-Gvern, preżentazzjoni tal-Gvern fuq kif l-aħjar nistgħu nindirizzaw din il-problema u mbagħad f'laqgħat oħra sa jkollna l-perspettiva tal-unions, tal-employers u tas-soċjetà ċivili biex flimkien inħejju triq ħalli nindirizzaw din il-problema. Matul il-laqgħa saret referenza għal forom differenti ta' xogħol prekarju, fosthom kuntratti ta' xogħol mhux xierqa, xogħol instabbli, paga inqas minn dak stipulat fil-liġi u xogħol li ma jkunx reġistrat mal-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ. Il-Ministru Helena Dalli sostniet li bil-proposti li se tressaq kif ukoll bil-ħidma li ssir kull fejn isir ftehim kollettiv għandhom jinstabu soluzzjonijiet sabiex tinelep il-problema tax-xogħol prekarju.